Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Grazzja lilkom muslim minant Alla Missierna u minant Sidna Ġesu Kristu. Imbirek Alla u Missier Sidna Ġesu Kristu. Illum ninsabu fil-jum tal-erba wara ir-rabaħat ta' matul is-sena. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb, ħan niċċelebraw flimkien il-misteri qaddisa. Mulej Ġesu, inti t-triq li twassalna għand il-Missier, mulej ħnina. Mulej ħnina. Mulej Ġesu, inti il-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej Ġesu, inti il-ħajja li bija ngħixu fik, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, għatina li nqimu lilek qalbna kollha u li nħobbu lil kulħadd bimħabba spiritwali. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra lil-Lut. Ħuti, sa issa fil-ġlieda tagħkom kontra d-dnub għad ma żammejtux hekk kiebes li wasaltu biex ixxerdu demkom. Insejtu għal kollox il-kelma ta' twissija li qalilkom ta' wliet li intom. Ibni, la twarrabx it-twiddib tal-mulej u la taqtax qalbek meta jċanfrek, għax il-mulej jwiddeb lil min iħobb jolqot lil kull min jilqa' bibnu. Huwa l-edukazzjoni tagħkom li intom qegħdin tbagħtu, Alla qiegħed jimxi magħkom ta' wlied. Min hu dak li ben li missieru ma jwidbux? Tassew li bħalissa kull twiddiba ma tferraħniex imma tnikkitna, iżda mbagħad lil dawk li jkunu tħarġu biha hija troddilhom il-frott ta' ħajja mimlija bis-sliem u l-ġustizzja. Mela erfgħu l-idejn merħija u l-irkubtejn mitluqa tagħkom u waqbdu triq dritta l riġlejkom biex minnu topp ma joħroġ mit-triq imma jerġa' jieħu saħħtu. Fittxu li żommu slim ma' kulħadd u li jkollkom il-qdusija li mingħajr ħadd ma jara lil mulej. Qisu li ħadd fostkom ma jibqa' lura mill-grazzja ta' Alla li ebda erq tamrar ma jinbet fostkom li jġib it-taħwit u li bih ħafna jitħassru. Il-kelma tal-mulej. Ruddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien it-tieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem. It-tieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem. Birek ruħ tiegħi il-mulej, b'qalbi kollha nbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsix il-ġid kollu li għamel miegħek. Flimkien, it-tieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem. Bħalma jħenn il-missier għal uliedu, hekk iħenn il-mulej għal min għandu l-biża' tiegħu, għax hu jaf kif aħna maġuna, jiftakar li aħna trab. Flimkien, it-tieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem. Imma t-tieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħu u s-sewwa tiegħu ma' wlied uliedhom, ma' dawk li jħarsu il-patt tiegħu. Flimkien, it-tieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem. In-naċċ tiegħi jisimgħu leħni u jiena narafhom jgħid il-mulej.
Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu mar lejn pajjiżu u d-dixxipli tiegħu marru miegħu. Meta wasal is-sibt, daħal jgħallem fis-sinagoga u l-ħafna li semgħuh bdew jistaġbu u jgħidu minejn kisbu dan kollu u x'inhu dan l-erf li ingħatalu biex saħansitra qegħdin isiru dawn l-eġubijiet kbar bidejh. Dan mhuwiex il-Mastru Daxxa bin Marija u Ħuġagbu u Ġosè u Ġuda u Xmun u ħutu il-bniet mhumiex hawn magħna. Huma skandalizzaw ruhom minħabba fih. Għalilhom Ġesu ebda profeta ma hu bla ġieħ jekk mhux f'pajjiżu u fost rabatu u f'daru stess. U hemmhekk ma seta jagħmel ebda miraklu ħlief li qiegħed idejh fuq ftit morda u fejjaqhom. U baqa' mistaġeb bin-nuqqas ta' fidi tagħhom. Ġesu mar idur l-irħula ta' dawk l-inħawi jgħallem. Il-kelma tal-mulej. Tifħid lilek Kristu. In-nies ta' Nażaret staġbu bl-erf u bl-eġubijiet ta' Ġesu. Anzi, San Mark jgħidilna li skandalizzaw ruhom. U għamel l-ewwel pass lejhom biex imissilhom qalbhom u biex huma wkoll jilqgħuh u jemmnu fih. Impressjonanti s-sentiment ta' Ġesu għan-nies ta' pajjiżu Nażaret. U baqa' mistaġeb bin-nuqqas ta' fidi tagħhom. Minflok ma dawn il-persuni fetħu qalbhom miegħu u ħallewh ikabbrilhom il-fidi fih. Minflok ma laqgħuh u ferħu bih għal dak li kien qed jagħmel. Minflok bew jistaqsu kif bniedem ordinarju seta' jagħmel dan kollu. U dina mhix l-esperjenza tagħna. Il-ħajja mhux dan turi xi kultant. Ejjew nirriflettu ftit. Kemm persuni forsi ma jħossuhomx apprezzati fil-familji tagħhom? Kemm persuni forsi ma jħossuhomx aċċettati fuq il-post tax-xogħol tagħhom? Kemm persuni ibatu l-għajra ta' ħaddieħor fl-għaqdiet reliġjużi, fl-ambjenti fejn ngħixu, fejn faċli nidraw lil xulxin u ninsew iż-żbuħija tat-talenti tagħna. Kemm kappillani, kemm saċerdoti u kemm lajċi impenjati ma jħossuhomx mifhuma fil-paroċċi tagħhom. Ġesu iżda baqa' għaddej bil-ħajja tiegħu. Xi ħaġa li rridu nitalmu minnha aħna wkoll. Ma naqtawx qalbna. L-importanti naħdmu b'intenzjoni retta. Inkunu wkoll konvinti li bit-tagħlim u bl-istudju biss qatt ma naslu li narfu lill-Alla bil-moħħ ċkejken tagħna. Lill-Alla narfuh meta nisktu, meta naħolqu dak il-vojt spiritwali fina u bl-umiltà u bil-fidi inħalluh idawlilna moħħna u jisaffina mill-ħażen, speċjalment permezz tas-sagrament tal-qrar. Forsi ħaġa li għandna ngħixu hija li nkunu insara li napprezzaw lil xulxin, li napprezzaw it-tajjeb ta' xulxin, li napprezzaw it-talenti ta' xulxin.
Alla jaf li aħna bnedmin dajfa u jinsab dejjem lest biex jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Mimlijin bil-fiduċja fit-tieba tiegħu inresqu qudiemu dawn it-talbiet tagħna fil-waqt li nitolbu bil-qalb mulej ħares lejna u ismana. Mulej ħares lejna u ismana. Għal-quliet il-Knisja biex iħossu il-faraġ ta' Kristu huma u jagħtu xhieda għalih quddiem id-dinja. Nitolbu. Mulej ħares lejna u ismana. Għal kull min għandu xi tip ta' responsabilità u jqiegħed il-fiduċja tiegħu biss fil-mod ta' kif jaħseb moħħu sabiex jinfetaħ għal Alla li jmexxi kollox. Nitolbu. Mulej ħares lejna u ismana. Għal dawk ħutna li jitfixklu quddiem il-ħtijiet tagħhom u tal-oħrajn sabiex jintelqu bil-fiduċja f'Alla li jaħfer u jġeddet il-wiċċ tal-art. Nitolbu. Mulej ħares lejna u ismana. Għalina li biex nemnu rridu naraw u mmissu sabiex is-sinjal umli tal-ħobs u tal-inbit fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija iwettaq il-fidi dajfa tagħna. Nitolbu. Mulej ħares lejna u ismana. Sabiex aħna fil-ħajja nisranija tagħna napprezzaw it-tajjeb ta' xulxin. Nitolbu. Mulej ħares lejna u ismana. Nitolbu mod speċjali għal bżonnijiet tad-dusija tiegħu il-Papa li l-bieraħ beda żjara pastorali fis-sud tas-Sudan u jalla l-ħidma tiegħu tħalli ħafna frott mhux biss dawn il-pajjiżi Afrikani imma fl-Afrika kollha. Nitolbu. Mulej ħares lejna u ismana. Missier Qadis li taf xemm moħbi fil-font tal-qalb ta' wliedek, fidejk inqedu dawn it-talbiet tagħna, aħna u nitolbuk tismana permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla il-missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu, għaħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fuq l-artal tiegħek mulej aħna l-qaddejja tiegħek għedna l-offerti tagħna. Fil-ħnina tiegħek ilqaħħom u għamilhom is-sagrament tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Xieraq tassew li nroddulek ħajr tajjeb u sewwa li nsebħuk Missier Qadis għaliex inti waħdek Alla ħaj u veru qabel kull żmien u tibqa' dejjem u tagħmar f'dawl fejn ħadd ma jista' jersaq. U int li int waħdek tajjeb u għajn tal-ħajja għamilt il-ħlejjaq tiegħek biex timlihom b'kull barka u tenni l-ħafna minnhom bid-dija tad-dawl tiegħek. Quddiemek għalhekk jinsabu qtajja blat ta' anġli li lejl u nar jaqduk, jitaxqu bis-sebb tiegħek u bla qiegħda isebħuk.
Magħhom nissieħbu aħna wkoll u flimkien mal-ħlejjaq kollha tal-art li bleħinna ifaħruk nistqarru u nfaħru ismek u ntennulek l-innu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, ożanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, ożanna fil-għoli tas-smewiet. Infaħruk Mister Qaddis għal-kobor tiegħek, għall-erf u għall-imħabba li bihom int għamilt kollox. Ħlaqt il-bniedem xbija tiegħek, fdajtlu fidejh id-dinja kollha biex jieħu ħsieba, ħalli jaqdi lilek waħdek ħalliq tiegħu u jissaltan fuq il-ħlejjaq kollha. U meta ma qatx għar-rieda tiegħek u tilef il-ħbiberija miegħek, inti ma tlaqtux fil-jasar tal-mewt, imma ħennejtu waqaft ma' kulħadd biex kull min ifittxek isibek. Kemm il-darba minn rajk tħalt f'patt mal-bnedmin u bil-profeti rawwimthom jistennew is-salvazzjoni. U inti Mister Qaddis hekk ħabbejt tad-dinja li meta waslet il-milja ta' żminijiet battilna lil-libnek il-waħdini Salvatur tagħna li sar bniedem mill-Ispiritu Santu, twilet minn Marija Verġini, għadda ħajtu fostna u kien bħalna f'kollox minn barra fid-dnub. U wassal il-bxara tajba tas-salvazzjoni lill-imsejknin, il-fidwa lill-imjassrin u l-ferħ lill-imniktin. Biex jitemm il-ħsieb ta' mħabtek ta' lilu nnifsu għal-mewt u bil-qawmin tiegħu mill-imwiet eret il-mewt u ġeddet il-ħajja. U biex aħna ngħixu mhux aktar għalina nfusna imma għalih li mietu u rxoxta għalina, minn għandek missier fuq dawk li jemnu bat bħala aqwa rigal l-Ispiritu Santu biex jitemm fid-dinja l-ħidma tiegħu u jagħti l-milja tal-qdusija. Nitolbu għalhekk mulej li l-istess Spiritu Santu jogħġbu jqaddes dawn l-offerti biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna għaċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-misteru kbir li juħallilna bħala patt għal dejjem. Kif waslet is-sija li jkun imsebbaħ minnek Mister Qaddis u li kien ħabb lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar. Huma u jieklu ħa il-ħobs birek qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol ħaq il-kalċi, mim l-imbit ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu il-koll. Għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej jinxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna niċċelebraw it-tifkira tal-fidwa tagħna, niftakru fil-mewt ta' Kristu u fl-inżul tiegħu fl-imwiet, nistqarru l-qawmin tiegħu għall-ħajja u tluħ fil-lemin tiegħek u aħna u nistennewk jiġi fil-glorja, nofrulek il-ġisem u d-dem tiegħu is-sagrifiċċju li joġob lilek u li jiswa għas-salvazzjoni tad-dinja kollha. Ħares mulej lejn il-vittma li inti nnifsek ħejjejt għall-Knisja tiegħek, għamel fit-tiba tiegħek li dawk kollha li jieħdu sem minn dan il-ħobs u minn dan il-kalċi l-Ispiritu Santu jaqadhom f'ġisem wieħed u jsiru vittma ħajja fi Kristu għat-tifħir tal-glorja tiegħek. Ftakar mela mulej f'dawk kollha li għalihom qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju, il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qiegħed jgħinu,
l-isfijiet kollha tad-dinja, il-ministri tiegħek kollha, dawk li qegħdin jagħmlu din l-offerta u dawk li hawn madwarna, il-poplu tiegħek kollu u l-bnedmin kollha li ifittxuk b'qalb safja. Ftakar ukoll f'dawk li mietu fis-slim ta' Kristu, speċjalment dawk li ħallewlna matul il-lejl li għadda, u fil-mejtin kollha li inti waħdek taf il-fidi tagħhom. Lilna il-koll u liedek Missier Ħanin Atina li mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mar-raġel tagħha San Giusepp, mal-Apostlu Missierna San Pawl, l-Apostli, il-Martri u l-qaddisin tiegħek nkun nistgħu niksbu il-wirt tas-sema fis-saltna tiegħek fejn mal-ħlejja kollha meħlusa mit-taħsir tad-dnub u tal-mewt, insebħuk bi Kristu Sidna li bih int tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina illum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tiba u fil-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarix lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islimu laqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu il-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li sejrin nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja atina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u bid-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Dan u l-ħaruf talla, dan u li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenin dawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment.
Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Ħenjin il-foqra fl-ispiritu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Ħenjin ta' qalbhom ħelwa għax huma jkollhom bwirthom l-art. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej inti qawwejtna bid-don tal-fidwa tagħna, għamel nitolbuk li b'din l-għajnuna għas-salvazzjoni tagħna nissaħħu dejjem fil-fidi vera bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u Liben u l-Ispiritu Santu. Amen. Inbirku lil-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. L-isem tal-Missier u tal-Liben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna eħlesejna u jqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar li għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. L-ewwel misterju tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. It-tieni misterju tal-glorja meta Ġesu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, addaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. It-tielet misterju tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli skont il-wedid tiegħu. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek,
ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfridna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina, daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmija kien birkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ir-raba misterju tal-glorja meta Sidna Marija ġiet intellaq is-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritent kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, naddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlop għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-ħames misterju tal-glorja
meta Sittna Marija ġiet ugurnata mis-Santissima Trinità. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun it-tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna palma nafru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mitumbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija il-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mitumbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija il-mulejmija kim birkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mitumbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija il-mulejmija kim birkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mitumbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija il-mulejmija kim birkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mitumbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija il-mulejmija kim birkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mitumbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija il-mulejmija kim birkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mitumbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija il-mulejmija kim birkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mitumbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija il-mulejmija kim birkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mitumbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija il-mulejmija kim birkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mitumbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tamatana. Slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li Eva, lilek nitniedu aħna li nibku u nolfu f'dan il-wid ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun it-tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna palma nafru l-minuħati għalina, daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja memlija il-mulejmija kim birkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mitumbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana, Kristu il-qattal btana, Missier etern Alla, ħenna lina, Trinità mqazza Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-grazzja talla, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, u xebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tisħoq l-imħabba, itlob għalina,
Om tal-aġeb, Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tissoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tissoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta malla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull ħnina, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraċ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġini, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana imnisla minar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana imtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rosario mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ħenna lina itlob għalina qaddisa Om Alla, biex ikun jisoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni nkunu meħlusa mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tal-demonju, irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tal-anġli tas-sema, itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. U imqaddes Giuseppi kun missier għalina ukoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nasju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeoatata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tana, Itolbu l-Alla lina. nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka il-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini u Omm, imbirek San Giusepp Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u fil-qaddisin kollha tiegħu.